Qed jibqa' konsistenti kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika li juru li l-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela qed tkompli tissaħħaħ. Il-ħadd filgħodu t-Torċa ppubblikat stħarriġ ta' Vince Marmara li wera differenza ta' 22% bejn iż-żewġ mexxejja. Filwaqt li 44.5% esprimew fiduċja f'Robert Abela, kienu 22.5% biss li esprimew fiduċja f'Bernard Grech. Bħal dan l-istħarriġ anke gazzetti oħra fl-aħħar ġimgħat immarkaw dan it-tisjieħ fil-fiduċja. Intant l-istħarriġ saqsaw wkoll li kieku ssir elezzjoni ġenerali għada n-nies lil min jivvutaw. Hawnhekk id-distakk hu ta' 10% favur il-Partit Laburista li jfisser distakk ta' madwar 28,000 vot. Fil-każ tal-Parlament Ewropew, id-distakk huwa ta' 8.4 favur il-Partit Laburista li jfisser id-distakk ta' 22,400 vot. Dan l-istħarriġ juri wkoll li hemm parti sostanzjali tal-elettorat li għadha qed tgħid li hi indeċiża x'se tagħmel fit-8 ta' Ġunju. Dan meta l-elezzjoni tinsab madwar xarejn il-bogħod, iżda l-kampanji elettorali tal-partiti għadhom ma rrankawx.